Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li s-sens ta' urġenza li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi qed jitkellem fuq issa dwar il-liġi li timplementa l-miżuri tal-budget ma kienx jirriżulta sa ftit tal-jimilu meta kien huwa stess li għal xhur sħaħ kaxkar saqajh dwar diskussjoni fuq l-istess liġi u meta l-Parlament għamel 4 ġimgħat wieqaf għal vaganzi tal-għid. Joseph Muscat qal li dak li qed joħroġ f'dawn is-sigħat jikkonferma wkoll kemm il-farsa ta' żmien il-Karnival fejn Lorenz Gonzi tellaq miegħu nnifsu biex ikunu konfermat kap nazzjonalista ma swit għal xejn ħlief biex tkompli jittellef iż-żmien. L-Oppożizzjoni Laburista kienet qed tistenna li l-Prim Ministru joħroġ bi skeda ċara ta' diskussjonijiet fil-Parlament. Konna qed nistennew il-Prim Ministru mhux sempliċiment jiddeċiedi b'mod unilaterali illi jagħmel vot wieħed jew tnejn meta jrid imma jagħti skeda ċara ta' mozzjonijiet li ilhom pendenti fuq quddiem il-Parlament u mozzjonijiet oħra illi ġew ippreżentati u nemmnu li huma ta' ċertu urġenza. Joseph Muscat qal li l-Prim Ministru rrifjuta li jitaħ biberija dwar il-ħidma tal-Parlament. Aħna fil-jiem li għaddew qabel ma saru dikjarazzjonijiet pubbliċi b'dak il-mod tad-data offrejna li taħbiberija l-Gvern biex naslu fi ftehim dwar il-dati li fihom jistgħu jsiru il-mozzjonijiet meta jistgħu jsiru wkoll il-votazzjonijiet fir-rigward tal-budget. Din li taħbiberija ġiet totalment rifjutata min-naħa tal-Gvern. Dwar kif ser timxu l-Oppożizzjoni Laburista minn issa l-qudiem, il-kap tal-Oppożizzjoni għalek. Issa ovvjament il-Gvern għamel l-għażla tiegħu l-Oppożizzjoni tagħmel l-għażliet tagħha. Grazzi.